Fil-messaġġ tiegħu għall-ewwel tas-sena l-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-2011 kienet sena sinifikanti għal numru ta' raġunijiet. Il-Maltin u l-Awċin għamlu għażla favur il-libertajiet ċivili meta għamlu għażla konxja favur l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna. Issa l-proċess sar u l-ħajja baqgħet għaddejja normali. U qed naraw ukoll il-firdiet ta' opinjoni ifiequ u jgħibu biex mill-ġdid jħallu l-post għall-għaqda fost il-familji u fis-soċjetà tagħna. Iż-żmien perswas se juri li l-poplu Malti u Awċi mill-ġdid kien fuq in-naħa t-tajba tal-istorja. Joseph Muscat semma l-iżviluppi li seħħew fl-Afrika ta' fuq u qal li dawn kienu sinjal li rieda tad-demokrazija imkebsa minn żagħżugħ wieħed tista' twassal għal bidliet enormi. Malta kellha rwol importanti fejn il-poplu wera għaqda biex jgħin lill-ġirien u l-ħbieb u lil dawk li ġew fil-bżonn. Joseph Muscat saħaq li f'sitwazzjonijiet bħal dawn il-ħbiberija tiġi qabel in-negozju. Tkellem ukoll dwar il-kriżi taż-żona euro kif din tolqot lilna wkoll għaliex l-euro hija l-munita tagħna. F'dawn iċ-ċirkostanzi għal Joseph Muscat pajjiżna għandu bżonn tmexxija li tagħmel użu mill-aqwa kwalità tal-Maltin u l-Awċin l-għaqal. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-għaqal fit-tmexxija jiggarantixxi li pajjiżna jagħmel il-progress ekonomiku, ambjentali u soċjali li għandna bżonn biex inkunu lesti għal futur brillanti li għandna jistennina. Dan li nawgura s-sena li ġejja li jkollna l-istabilità fejn kulħadd ikun ikkonċentrat fuq dak li għandhom bżonn il-familji u n-negozji u xejn aktar. Stabilità li tkun assigurata bil-progress. Stabilità anke fil-bidliet u fl-għażliet li nintalbu nagħmlu. Il-poplu Malti u Awċi jaf li t-tama hija aqwa mill-biża'. Fismi, isem Marti Michel, fisem il-familja tagħna, fisem il-Partit Laburista. Nixtieqilkom il-koll sena ġdida mimlija ġid, għena, kuntentizza u fuq kollox saħħa.